Li dwar il-pensjonijiet se nerġa' nirrepetih, hekk insista l-Ministru Michael Falzon meta kien pressa b'domandi dwar il-kriżi tal-pensjonijiet bil-Ministru ma jweġibx meta affaċċjat bir-realtà li ħafna żgħażagħ illum żgur ma jeffordjawx li jaħsbu għal pensjoni privata. Fuq l-istazzjon Artiki il-Ministru Falzon qal il-pensjonijiet huma sostenibbli iżda ma jistax jgħid ċertezza se jiġri 20 sena oħra u spiċċa waħħal fid-demografija u l-fertilità. Dwar din il-kriżi tal-pensjonijiet Michael Falzon għamilha ċara li huma qal xejn ħażin, anzi insista li qal biss il-verità. Biex inti tista' tgħid b'ċertezza 30 sena oħra, 20 sena oħra, għaxin dak il-long term semmejt, naħseb li tkun qed tpoġġi lilek innifsek dritt jew il-kapaċità divina li tara l-futur ta' 30 sena. Fl-istess programm il-Ministru Michael Falzon tkellem dwar l-iskandlu tal-benefiċċji soċjali, iżda fl-ebda ħin appunta subaħ lejn l-ex deputat tal-Labor Silvio Grixti waqt intervista mal-professur Andrew Azzopardi huwa qal li fl-iskandlu tal-benefiċċji soċjali kien hemm nuqqas fil-proċeduri, iżda fl-istess waqt qal li ma kien hemm xejn ħażin fl-amministrazzjoni fih dan il-Ministeru tiegħu. U meta kien mistoqsi ripetutament fuq l-involviment ta' Silvio Grixti, il-Ministru Falzon fl-ebda ħin ma kummenta fuqu. Il-verità hija illi kellna minn dan il-każi. Li nixtieq ngħid ukoll illi Minn każi li abbużaw. bla dubju hekk inti Tantu hekk il-pulizija talbithom jirritornaw il-flus. u nagħmilha ċara li l-intenzjoni tad-dipartiment huwa li min ħa dak li mhux tiegħu irid iroddu. Minkejja illi qali dan l-iskandlu ma kienx frott ta' amministrazzjoni ħażina huwa stqar li hemm bżonn titjib floti ta' ċertifikati, l-istess ċertifikati li kienu falsifikati bil-għandi persuni jieħdu l-benefiċċji soċjali għal kundizzjonijiet li ma kellhomx. B'numru kbir minn dawn iċ-ċertifikati kienu ġew falsifikati minn ħadd ħlief Silvio Grixti, għalkemm Michael Falzon qal li ma jemminx li dan l-abbuż sar bil-għan li jinxtraw il-voti tan-nies.